Madwar 35,000 student u studenta għamlu użu mill-passaport tal-kultura waqt li 45,000 ġenitur daħlu b'xejn ma' wliedhom f'wieħed mis-27 sit jew mużew madwar Malta u Għawdex fix-xhur li għaddew. U issa li eluf ta' tfal tal-iskola primarja u sekondarja jinsabu bil-btajjel tas-sajf, l-Aġenzija tal-Gvern Heritage Malta qiegħda tħeġġeġ lill-istudenti biex flimkien mal-ġenituri tagħhom ikomplu biż-żjajjar tagħhom f'wieħed minn dawn il-mużewijiet. Heritage Malta qiegħda tagħti din l-opportunità billi nediet programm għas-sajf li permezz tiegħu bejn Lulju u Settembru it-tfal kollha bil-passaport kulturali jistgħu jattendu għal diversi attivitajiet li jittellew f'wieħed mill-mużewijiet. Vanessa Ċantar, rappreżentata ta' Heritage Malta, spjegat ma' One News il-programm ta' attivitajiet li se jittellew għall-istudenti. Il-programm huwa maħsub kemm għall-studenti li għandhom qegħdin Year 1 li għandhom 5 snin, kif ukoll hemm attivitajiet maħsuba għall-studenti kbar dak li qegħdin Form 3, Form 4 u Form 5. Is-Sinjura Ċantar żiedet tispjega kif dawn l-attivitajiet edukattivi ser jinqasmu f'kategoriji u etajiet differenti. L-attivitajiet ivarjaw bejn art, fejn studenti studjuhom jiġu hawnhekk u tutors tagħna tal-art ħajalmuhom tekniċi differenti f'mużewijiet differenti, creative story writing ukoll fejn jistgħu jispiraw ruhom mill-affarijiet li qed jaraw u joħolqu storja fiction dawn l-affarijiet li qegħdin jaraw. Stidilna lill-organizzaturi tal-Comic Con li hija konferenza popolari ħafna se qed issir darba fis-sena li jistiednu lil dawn l-istudenti jgħallmuhom ukoll kif joħolqu storja imma li tkun iktar iffukata fuq iktar stampi u ftit kliem. Jaqaltilna li l-aktar żewġ siti popolari mal-istudenti kienu Ardalam u l-Mużew tal-Istorja Naturali. Hija ħeġġet ukoll lill-istudenti sabiex ikomplu jixprunaw kemm jistgħu mill-esperjenzi li se jiksbu miż-żjarat tagħhom flimkien mal-adulti li se jakkumpanjawhom ħalli anke huma jitħajru jistudjaw l-istorja u jsibu impjieg f'dan il-qasam. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.